Il-Partit Nazzjonalista jibqa' leali lejn il-wegħda tal-kap Adrian Delija li jissaħħaħ billi jiġġedded. Iddikjara dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fid-diskors tiegħu fil-ftuħ tal-ewwel sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali flimkien għal pajjiżna. U llum iż-żgħażagħ qegħdin magħna fil-Kunsill Ġenerali, fl-Eżekuttiv u fl-Amministrattiv fejn ipoġġi l-kap, il-Viċi Kapijiet, is-Segretarju Ġenerali u l-uffiċjali kollha tal-partit. Qal li dan il-motto jibqa' ħaj u attiv għaliex il-Partit Nazzjonalista jemmen li jekk jissaħħaħu tissaħħaħ ukoll il-ħidma l pajjiżna. Il-ħidma tagħna kollha, dak kollu li jsiraw ġew, dak kollu li nagħmlu flimkien, nagħmluh għal pajjiżna. Clyde Puli rrimarka kif dan sar fl-2018 li kienet l-ewwel sena sħiħa ta' tmexxija ġdida, tmexxija li wettqet ħidma kbira fuq kollox biex tifforma pedament sod politiku u finanzjarju. L-2018 kienet sena fejn fassalna futur flimkien. Fassalna futur billi irriformajna l-organizzazzjoni biex nibnu strutturi effiċenti u effettivi. Dan kollu sar fil-kuntest tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista li jrid soċjetà li jimpurta. U l-viżjoni tagħna fassalniha wara li ħsibna, wara li smajna, wara li konsultajna u anki wara illi dialogajna. Għadna li għandna viżjoni ta' soċjetà illi jimpurta. Clyde Puli qal li dan sar fuq pilastri ewlenin li għandhom l-iskop li l-batut jiġi mejjun. Iddefendejna l-Malta bil-ġlieda kontra l-korruzzjoni imma ma waqqafniex hemm. Iddefendejna l-ħaddiem li għandu pagi baxxi, iddefendejna lill-anzjani li qed ibatu minn pensjonijiet baxxi, iddefendejna lil min qiegħed f'kirja ola ħafna bi gvern illi għadu m'għamilx unit waħda li waħda ta' social housing, iddefendejna lin-negozji żgħar, iddefendejna lill-konsumaturi mill-prezzijiet għaljin fi prodotti ta' ikel u essenzjali illi kellhom iħallsu. Ħidma li hija riflessa fl-ikbar riżultati ta' sħubija mal-partit fl-aħħar 13-il sena u mijiet ta' persuni li nataw l-opportunità li jitkellmu ħafna minnhom għall-ewwel darba. Il-partit tagħna dak li għandu ġabu bis-sewwa, ġabu fost il-partitarji tiegħu. Ħidma tal-Partit Nazzjonalista li fost oħrajn waslet biex kien skopert li hemm ċans ta' manipulazzjoni tal-voti li se jiġu maduda b'mod elettroniku fl-elezzjoni. Aħna maħna se nħallu lil ħadd jixtri l-voti u jibqa' dej biha lixxa. Internament Clyde Puli wieħed impenn illi tissaħħaħ u jsir aktar investiment fil-midja tal-Partit Nazzjonalista. Mingħajr il-midja tagħna tbagħat id-demokrazija. Mingħajr il-midja tagħna tinstema' vuċi waħda biss tal-gvern. Din l-ewwel sessjoni plenarja nfetħet minn Kristi De Bono, President tal-Kunsill Ġenerali, bil-minuti tal-Kunsill Ġenerali preċedenti jinqraw mill-Koordinatur Politiku Jean Pierre De Bono.